Il-200 miljun euro li l-poplu Malti Wawċe qed iħallas aktar għall-enerġija mill-gass u mal-200 miljun raġuni għaliex Konrad Mizzi għandu jitlaq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ddikjara dan ftit tal-minuti wara li fil-Parlament tqiegħed ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li investiga l-kuntratt tal-proġett tal-Power Station tal-gass. Mir-rapport joħroġ li l-offerta tal-Electrogas biex jibnu power station tal-gass ġewwa pajjiżna lanqas biss kienet tissodisfa r-rekwiżiti minimi, iżda minkejja dan il-kumpanija ngħatat kuntratt multimiljonarju u dan minkejja li hemm nuqqas ta' evidenza li Malta ikkunsidrat lil ħaddieħor qabel ittieħdet deċiżjoni li jintgħażel il-konsorzju tal-Electrogas. Dan bir-riżultati li l-Gvern qabel li jixtri l-gass b'somma ferm ogħla l-enerġija mill-gass milli kieku kien jonfoq li kieku xtara l-enerġija mill-interconnector. L-istess rapport tal-Awditur Ġenerali juri wkoll li l-Gvern refa r-riski kollha ta' dan il-proġett u saħansitra jittimbra l-garanzija tal-Gvern ta' 360 miljun euro b'self lill-Electrogas bħala irregolari u li poġġiet riskju kbir. Wara li ħarġu dawn il-fatti il-kamp tal-Oppożizzjoni matul is-seduta tal-Parlament għalli d-dokument juri biċ-ċar il-proċess tal-evalwazzjoni tal-kuntratt tal-Power Station kien mittiefes mill-bidu sal-aħħar. Il-Prim Ministru wara s-sodisfazzjon tiegħu b'dan id-dokument u kif il-proċess kien wieħed li kważi għandna biex niftaħru bih. Aħna bil-maqlub l-Oppożizzjoni pratikament anke jekk tara il-kapitlu u l-klawżoli 2 fis-summarju pratikament da jgħid illi mill-ewwel ġurnata dan il-proċess kien mittiefes. Il-proċess tal-evalwazzjoni kien mittiefes u nikkwota analysis of the evaluation process resulted in concerns relating to the uniformity of approach. Ġifieri il-bidders ma ġewx trattati l-istess. Grazzi. And the extent of leniency applied. Jekk il-Prim Ministru imqarrir jagħmel stqarrija ministerjali u dwar is-sejbien fi klawżola 12.4 illi jgħid illi hemm 50 euro u 64 cents kull sija għal kull megawatt irħas kieku xtrajnieh mill-interconnector. Grazzi. Somma sempliċi illi fuq sena qed nitħattu il-miljuni misruqin minn bwietna. Adrian Delija qal li jidher ukoll li l-bidders għal dan il-proġett ma ġewx trattati l-istess. Aktar tard f'konferenza tal-aħbarijiet, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista indirizza lill-medja fejn tratta dan is-suġġett. L-Awditur Ġenerali ikkonferma illi l-ftehim tal-Power Station tal-Prim Ministru Joseph Muscat qed jiswa lil pajjiżna lin-nies lil-Maltin lil-Lawċin 200 miljun aktar fis-sena mill-interconnector tal-Partit Nazzjonalista. 200 miljun raġuni għalfejn Konrad Mizzi għandu jitlaq u jirreżenja minnu fih. Intom illi rċevejtu €2.33 fil-ġimgħa dan il-Gvern pjana illi jisraqkom 200 miljun fis-sena kull sena għal 18 il-sena.